Il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat awgura li s-sena 2013 tkun sena tajba l-kulħadd, fl-istess waqt li fakkar li se tkun sena impenjattiva ħafna. Irringrazzja lill-President ta' Malta l-irwol li qed jaqdi, speċjalment f'dan il-perjodu transitorju wara li waqa' l-Gvern. Joseph Muscat qal li pajjiżna se jgħaddi minn waħda mill-itwal kampanji elettorali li qatt kellna fl-aħħar 25 sena. Qal li l-poplu se jfittex il-kontenut u d-direzzjoni li rrid jieħu l-pajjiż. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li wara l-10 ta' Marzu irridu nimxu l-qudiem bħala poplu wieħed. U naħseb hemm bżonn ta' sforz importanti minna l-politiċi biex naraw li fil-waqt li mmexxu l-messaġġ tagħna u aħna naħa tagħna bħala Partit Laburista ħankun qed wasluh dan il-messaġġ mill-ġimgħa d-dieħla. Fil-waqt li nagħmlu dan naraw li jibqa' jirrenja fil-pajjiż serenità fejn kulħadd jagħmel l-għażla tagħha u tiegħu, imma mbagħad fl-10 ta' Marzu l-elezzjoni ġenerali rridu naraw li nimxu l-qudiem bħala poplu. Ħsieb li qabel miegħu wkoll il-President ta' Malta, George Abela. Ma jħarris biss sal-ġurnata tal-festa, imma fikri li jħarris ukoll l-għada tal-festa. Ġri l-għada fl-10 ta' Marzu. Naħseb huwa importanti li tul il-kampanja elettorali il-mexxejja tal-partiti politiċi dal-ħsieb dejjem iżommuh kostanti moħħhom. George Abela qal li l-partiti politiċi ma jistgħux jiżraw il-firda fil-kampanja elettorali u l-għada jippretendu l-għaqda qalb il-poplu. Il-President ta' Malta fakkar li nhar l-ewwel tas-sena huwa wkoll il-Jum Internazzjonali dedikat għall paċi. F'pajjiżna jeżistu nies li qegħdin fuq il-linja tal-faqar u hemm bżonn programm iffukat għalihom. Għaliex fi kliem George Abela, soċjetà ma tistax tkun fil-paċi magħha nnifisha meta hawn eluf ta' nies li qed jgħixu fil-linja tal-faqar.